Ministru, inti kont ukoll involut fil-kwistjoni tal-qimgħa mar tan-nar, naturalment tnejt hekk għaliex inti l-Ministru responsabbli, ikkomunikajt fl-aħħar ġimgħat ukoll li waqqaft kumitat biex jistudja u janalizza u jieħu evalwazzjoni kritika, jieħu stock take ta' x'inhu jiġri, naħseb dak huwa l-mandat primarju. Fl-aħħar darba li smajnik titkellem fil-pubbliku, inti qed tinna li waqqaft dal-kumitat. Forsi tgħidilna xi ftit jekk kienx hemm żviluppi u fejn tixtiequ taslu. Però fl-isfond ta' dan, jiena xtaqt nagħmel referenza għall-artiklu fl-Orizzont riċenti ta' Manuel Kuxkieri fejn kien naqra kritiku fil-konfront tiegħek, jiġifieri naħseb fil-politika u ċertament tistenna ċertu kontra argumentu għal ħares ma jkunx hekk. Però u kien voċiferu fis-sens li qal li inti għamilt statement li ma ssifirx fis-sajf għaliex moħħok ikun propju hawnhekk minħabba l-qamar tan-nar. Għidil nafik, Ministru, dan li qed jiġri, jiġifieri. Naħseb illi il-persuna li kiteb dak l-artiklu naħseb wassal l-argumenti tiegħu f'punt estrem fil-mod ta' kif. Jina nista' ngħid qal, dan qal għall-pajjiżna qiegħed jassisti għal traġedji kawża importanti. Rajt dak li qal. M'hemm bżonn wieħed jirrepeti dak li huwa żbaljat f'dak l-artiklu. Jiena esprimejt il-prekopazzjoni tiegħi ilala għax naf il-perikoli li hemm involuti fil-kmawar tan-nar. Mhux għax m'hemmx il-kontrolli, kontrolli żidnihom u ħankomplu nżiduhom. B'mod raġonevoli u b'mod intelligenti jiena kelli l-opportunità nitkellem fit-tul fil-programm ta' x'ismu ta' Sur Lubondi u fih spjegajt l-affarijiet u x'irrid jien u x'marriġ. Irrid ngħid ukoll li l-kap tal-Oppożizzjoni irrikonoxxa pubblikament illi r-riformi li għamilt jiena is-sena dis-sena u s-sena li għaddiet huma passi l quddiem u li kienu passi li kien hemm bżonn li jsiru u li għamiltom jiena propju għax naf id-diversi perikoli li dawn in-nies jitlu fih. Tinsiex li dawn qegħdin jaħdmu ma' elementi kimiċi, inti naħseb li studjajt il-kimika bħal ma studjajt jiena wkoll il-kimika li involvu perikolu. U allura l-preoccupazzjoni tiegħi tibqa' dejjem bħala ministru responsabbli mill-ordni fil-pajjiż u anki dawn illi xi ħaġa tista' tmur ħażin. Issa ovvjament bej illi xi ħaġa tmur ħażin għax hemm responsabilità umana. U bej xi ħaġa tmur ħażin għax huwa aċċident, ċerti drabi m'hemmx ħafna x'wieħed jimxi, però huma affarijiet illi kull min imexxi kamra tan-nar jaf illi qed jgħaddi fil-periklu tiegħu. U allura jien bħala Ministru li nħossni responsabbli għas-settur inħoss li matul is-sajf jien għandi nibqgħu Malta m'għandix insiefer biex għall-eventwalitajiet li jkun hemm inkun qiegħu. U ngħid imnalla wkoll tkun qiegħed hawnhekk l-iktar raġuni dak l-aħħar inċident l-iktar wieħed ħanejdlu sfortunat l-iktar wieħed jiebes li tara familja sħiħa maqtula jiena ħassejt l-għada stess li dan sar illi għandi nagħmel dal-bord li jara jekk hemm il-darba il-materjal li qed jinġib għaw Malta mhux materjal li qed jikkontribwixxi għalli għad il-ħaġa seta' kien ukoll każ sfortunat, seta' kien hemm xi raġuni ta' aċċident li mhix imputabbli mhix mod hija responsabbilità lil bniedem illi fih seħħet u kien hemm dawn it-trakkijiet hemmhekk kollha mimlija dan l-isparar u kienet is-sitwazzjoni fejn kien hemm devastazzjoni totali. Allura jiena l-messaġġ li nibgħat hemm barra u li rrid infihem li l-poplu kollu u anki li n-nies stess li jaħdmu ġol kamra tan-nar kemm aħna nagħtu importanza. Illi aħna nagħtu importanza li n-nar u ngħid li d-tradizzjoni m'għandniex noqtluha. Però fl-istess ħin nagħtu importanza bħala gvern illi jrid ikun hemm attenzjoni kontinwa għal dak li huwa għaddej. Jiena ngħid dil-ħaġa aħna minna bord ta' ispettorat. Il-bord tal-ispettorat ilu jaħdem sentej. L-ol kien qed jaħdem fuq bażi amministrattiva, issa f'Marzu ta' dis-sena daħħaltu bħala parti mill-liġi. U għandu dritt jagħmel ir-rapporti, għandu dritt li jispezzjona. U rrid ngħid illi tul dawn is-sentej dan l-ispettorat irnexxielu
jagħmel diversi tibdili ċort mamar tan-nar. Il-livell tas-sigurtà, il-livell tat-tensjoni ċort mamar tan-nar kompla joħla l fuq. Propju maħabba fdal-ispettorat. Għatfadlinna fejn naslu, għatfadal affarijiet oħrajn fejn naslu għalihom, però dawn huma passi li wieħed irrid jagħmel bil-mod il-mod u jtellar quddiem sabiex jolli iktar il-livelli illi wieħed. Mistru semmejt illi donnu tajtna x'nifhmu illi jista' jkun, ċertament anke fuq il-livell empiriku wieħed irid jara, javalwa. Il-kwalità ta' materjali. Jista' jkun li għandek xi indikazzjoni preliminari li l-kwistjoni attribwita? Le, le, m'għandi ebda indikazzjoni preliminari ta' xej. Inħallejt fidej il-libertà assoluta ta' dan il-kumitat li qed jinvestiga mhux xi inti tafhom minn nies involuti, nies ta' l-aqwa reputazzjoni. U li rrid nelimita kompletament Robert hija li krem numru ta' artikoli fil-gazzetta. U immur fej immur fil-festi, jew immur fej immur fil-soċjetà. Jiġu nisfu u jgħidu li mill-materjal, u tattent tal-materjal. U allura, meta tara illi miex vuċi waħda, imma numru ta' vuċijiet li qegħdin jgħidu isma' jista' jkun li hu l-materjal, ma nistax inkun ministru responsabbli u ngħid u le dawn qed jgħidu l-ħmerijiet u allura u anki mhux mitħallat u mhux tekniku. Jiġifieri inti għandek il-materjal ċertament hija element importanti għandek ukoll it-teknika kif jimmaniġja sitwazzjoni, atmosfera, tensjoni, x'tieħu miegħek, x'ma tieħux miegħek, x'inti tagħmel fil-post, dawn ukollha importanti, però rridna li jkollna rapport illi fih fuq il-materjal ikonna il-viżjoni, isma' dan il-materjal mhux qed jiġi tajjeb, dan il-materjal huwa tajjeb. U anki pariri, issa rrid infakkar ukoll li dal-bord tajnih il-poter li mhux biss jeżaminaw Malta dal-materjal bejn irid ukoll jista' jeżaminaw ukoll barra minn Malta. U allura għalkemm jiena meta waqqaft il-bord issolleċitajt illi jkun hemm kemm jista' jkun rapport malajr. Però ma rridx laqgħa x-xogħol tal-aġla. Naturalment irrid xogħol tajjeb għax fuq dar-rapport, allura aħna nkunu nistgħu nagħmlu passi oħrajn il quddiem u rrid li jkun hemm il-kunsens ta' kulħadd sija f'dawk li jaħdmu n-nar kif ukoll barra illi dak li sar huwa tajjeb li hu l-aħjar li jista' jiġi prodott bħala rapport ta' nies li jifhmu fis-suġġett. U allura li fuqu kulħadd iħoss il-qegħdin verament nagħmlu passi tajbin il-qudiem. Ministru, meta kont affrontat minn anke ġurnalisti fejn kien hemm nissuġġerixxa isma fl-assenza ta' dan ir-rapport, allura inti għandek tieħu deċiżjoni illi tagħmel moratorium juqaf kollox. Inti kont pront, naħseb kienet risposta intelligenti fejn għad hemm il-biża, u naħseb hija biża reali, li jekk jiena niddeċiedi jew il-gvern jiddeċiedi li nwaqfu kollox se jkollok imbagħad min jaħdem klandestinament għad detriment akbar. Għadek ta' din il-fema? Dik hija konċern tiegħi, però l-iktar importanti illi ħafna nies ma jafux kif isir ix-xogħol ġol dal-kmamar tan-nar. Dawn jagħmlu programm. Il-programm ma jagħmluhx lejliet il-festa imma jibdewx sena minn qabel. Dak il-programm wieħed iħarbatulhom jekk hemm il-darba jagħmel moratorju jgħid isma' għal sitt xhur ma jaħdmux sejf is-ser da. Illi għas-sitt xhur l-oħra bid-differenzi tal-festi, għax inti taf li għandek per eżempju festi f'Marzu. Mela inti dawn se tagħmel ħadd jgħu fil xhur hemm noħtli. Allura dak hemm inti stess qed tikkontribwixxi bid-deċiżjoni tiegħek illi inti ġġib iktar perikoli. Mhux naqqashom il-perikoli, is-soluzzjoni għaliha hija li wieħed jidħol jibgħad dejjem il-messaġġ oqogħdu attenti. Titraskurawx. Tħallux l-affarijiet illi intom teħduhom for granted li ssiru konfidenti żejjed magħhom. Tiddu tibqgħu attenti. Titkellem ma' diversi nies jiena llum irnexxieli insir naf dawn il-diversi persuni illi qegħdin fil-mestier u ħafna minnhom huma nies ġenwini. Nies illi jaħdmu ċerti drabi ngħidilhom jagħmew, m'għandhomx jagħmew, għandhom iżommu lilhom infushom il-bot minna li qed jagħmluha oġġettivament, qed jagħmluha tajjeb, jeħdossib jagħmluha tajjeb. Però m'għandix nippenalizza issa. Lil min għamel ix-xogħol tajjeb, lil min għadu jagħmel ix-xogħol tajjeb, lil min jieħu ħsieb jagħmel l-affarijiet bliktar attenzjoni bliktar reqqa, li nġibu wkoll f'pożizzjoni fej
Isu għamel xi ħaġa li ma jkollux jagħmel. Allura hemm bżonn inkunu kawti, hemm bżonn inkunu attenti, nagħmlu l-miżuri ġodda li hemm bżonn li jsiru. Jekk il-bambin irid, jiena issa nerġa' nidħol f'proċess ta' konsultazzjoni għax issa l-istaġun tal-festi kważi wasal, ċerti drabi meta ngħidilhom li l-istaġun nirid nistenna l-istaġun tal-festi jasal jgħidu li trid tistenna l-kunċizzjoni tad-dili fit-8 ta' Diċembru, nittama li matul ix-xahar ta' Novembru nibdew nerġgħu diskussjonijiet mal-aqda tal-piroteknika u blajnuna tal-avukat Michael Falzon. Illi huwa membru parlamentari li huwa wkoll il-konsulent tagħhom u li sibtu interlokutur tajjeb ħafna għall-affarijiet li nixtiequ nagħmlu, nixtiequ nmexxu u sibt kooperazzjoni. Dik l-importanti li ssib il-kooperazzjoni li taħdem il quddiem irnexxinna nagħmlu ħafna passi. Ministru Karmi Sud Bonniċi, grazzi tal-kont miegħek. Grazzi tal-opportunità.